F'dawn l-aħħar 5 snin, id-dwana Maltija qabdet fil-leġitajiet il-vallur ta' 2 biljuni u 700,000 euro. Dan jinkludi droga, xorb tal-kontrabbandu u flus mhux iddikjarati fost oħrajn. Id-Direttur Ġenerali ta' Dwana, Joseph Ketkuti, spjega li fost il-qabdiet notevoli hemm pilloli tramadol li jintużaw f'żoni ta' gwerra u nkwiet, kif ukoll dajes li jintużaw għat-traffikar tal-bnedmin, kif ukoll kummerċ illegali. Inqabdu wkoll numru ta' dajes li kienu maħsuba għat-traffikar uman, motorboards, ġifieri muturi ta' dajes, qabdu anki flus li kienu destinati għal-Libja fi żmien fejn kien għaddej il-konflitt. Is-Sur Ketkuti spjega wkoll li tul dawn l-aħħar 4 snin, id-Dipartiment ta' Dwana qabad droga li tammonta għal aktar minn 2 miljuni u nofs euro. Huwa spjega l-aktar qabda reċenti kienet dik ta' ġimgħa ilu fejn id-Dwana qabdet rekord ta' droga kokaina li hija maħsuba li għandha valur fis-suq ta' bejn 90 u 100 miljun euro. Dan l-aħħar 3-4 snin inqabdu ċirka 2.5 miljun euro valur fit-triq. L-aħħar waħda kienet bejn 90 u 100 miljun li saret il-ġimgħa l-oħra u li kienet 740 kilo. Is-sena l-oħra f'Diċembru, ġifieri ftit ta' xhur ilu, kien qabda oħra kbira kienet ta' 712 kilo. Id-Direttur Ġenerali spjega li bħalissa dwana tinżab f'proċess li tkompli tisaħħa hekk kif tul dawn l-aħħar snin sar ma' 20 miljun euro investiment fi dwana. Huwa spjega li tul is-snin li ġejjin din il-ħidma se tkompli tissaħħa permezz ta' aktar investimenti. Waqt żjar li għamel il-President ta' Malta George Vella, sostna li l-investiment li sar fi dwana qed iħalli riżultati fil-ġlieda kontra l-kriminalità. Il-President spjega li bil-qabda tal-ġimgħa li għaddiet pajjiżna bad messaġġ ċar li Malta huwa pajjiż serju. Nirringrazzjaw id-Dipartiment kollu ta' dwana għax-xogħol enormi li għamel biex iħares il-pajjiż minn żewġ aspetti prinċipali. Waħda minnhom l-interess finanzjarju għaliex id-dwana ovvjament iddaħħal ċertu introjtu. Però minn naħa l-oħra wkoll biex jipproteġu l-pajjiż f'dik li hija sigurtà tiegħu. Preżenti għaż-żjara tal-President tar-Repubblika kien hemm il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana.